Nilqakom għal programm ieħor il-Politiko. Lejla ġewwa l-istudio miegħi nilqa' Luka Rigo, nirringrazzjak tal-qajt l-istedina tagħna. Kif inti Luka? Għejdilna xi ħaġa fuqek biex nibdew. Tajjeb ħafna, da x-xar kien xar eċitanti ħafna, kull ma ġara ħażin. Mweġġajt spalti, lajta minn posta, mal-pija kollox għaddej tajjeb u pjaċir nkun hawn miegħek. Għadek żgħir, jgħaddilek. Jgħaddi. Mela, rajt il-proposti tiegħek u għandek bosta minnhom li huma tibdil radikali għal pajjiż li naħseb hemm bżonn fil-verità. Għalfejn taħseb li l-pajjiż għandu bżonn daw it-tibdiliet biex ikun ovvjament kompetittiv fid-dinja globalizzata li qed ngħixu fiha. Jien naħseb Malta minn mindu twelit jiena imxejna ħafna, il-Malta li twelit fiha jiena mhix il-Malta li għandna llum. Min nitkellem li hu daqsi u qed jaħdem eżempju fl-iGaming jew fil-financial services jew x'industrija ġdida li għandna naħseb qed jaqla paga tajba, qed jieħu gost jgħix il-ħajja tiegħu. Imma mbagħad meta nara qisu l-eċitament għal Malta qed naraha tnaqqas u tnaqqas u tnaqqas. U jiena xtaqt noħroġ l-idejat tiegħi li naħseb fuqhom għal żmien twil, ftit minnhom iktar minn oħrajn, speċjalment l-idea li għandi għal residency għax xi ħaġa li qed ili nitkellem fuq għal 5 snin jew iktar. U nixtieq li nerġgħu nkunu gburin li aħna Maltin u li kollna mira għolja għalfejn rridu naslu għada u pitada. Volder inti tħoss li eżempju jien nintaqa' ma' ħafna nies ishom rajt vera u x-xogħol u ċertu xogħol li huwa ta' ċertu livell tajjeb, però qed jiddejqu jgħixu u min jgħidlek ħabba traffiku minħabba construction bla limit. Jinkwetak dak il-fatt għax jisek titbilanċja fid-dinja. Jena naħseb li ma jinkwetanix għax jena ħriġt minn Malta u dejjem niġi lura. Kull fejn tmur fid-dinja naħseb meta tkun minn post ħassib problemi għax ovvjament tkun tafu iktar minn turist u tkun taf il-problemi minn taħt li forsi ma jidrux fl-ewwel sena li tkun qed tgħix x'imkien. U niltaqa' ma' ħafna Maltin li wkoll li ħarġu minn Malta u jerġgħu jiġu lura. U naħseb li jekk nagħtu iktar qisu openings għal dawk il-Maltin li ħarġu biex jerġgħu jiġu lura u ntuhom inċentivi biex jiġu lura li tagħmilhom worth it, jew li tagħmel is-sens, jew intuhom l-opportunitajiet li joffru dak il-knowledge li sabu minn barra biex iġibuh lura magħhom. Naħseb li nkunu qed intejbu l-pajjiż b'dak il-mod ukoll. Ftit jimilu għadha kif int qajt mal-Prim Ministru. Kif kienet il-laqa? U forsi tista' tgħidilna xi affarijiet. Naħseb dik l-opportunità mhix xi ħaġa li hija unika li biss, naħseb il-Prim Ministru urina li jekk inti toħroġ bl-idejat u tfirxhom mal-pubbliku u jrid jismagħhom u forsi jrid jaħdem fuqhom. So jiena rajta sinjal tajjeb li persuna indipendenti bħali rix l-idejat tiegħi u rrid jismani. U koll rajna xi każijiet simili ta' żgħażagħ li ħarġu l-idejat tagħhom, speċjalment dik tal-gyms li riċentament ukoll daħluha fis-sistema ta' Malta. So lil dawk in-nies li igergru biss ngħidilhom forsi għandek raġun. Imma jekk trid eżatt xamma minn kmien u tgergix biss imma offrina soluzzjoni. Għax naħseb jekk inti gvern ta' pajjiż, inti mhux biss trid tkun taf x'huma l-problemi, imma trid tkun taf kif tista' ssolvihom. U naħseb dik il-gap teżisti wiesa fejn ħafna nies igergru fuq xi ħaġa, imma ma tantx hawn nies li qed joffru soluzzjoni. Ukoll jekk hemm soluzzjonijiet dejjem ħassib nies li huma kontra s-soluzzjonijiet, is-soluzzjoni għax dejjem ħajkollok xi dibattitu fuq is-soluzzjoni tiegħek. So naħseb ukoll jekk inti qed tgerger fuq xi ħaġa, imma mbagħad jekk għandek soluzzjoni, u mbagħad ma tridx is-soluzzjoni, mela inti għal xi trid, Taħseb li għax fuq dil-biċċa naqbel miegħek Volder, jessib ħafna nies jgergru fuq kollox, mela tgħidilhom tkellem li għax jiena naħdem mal-gvern u l-oħra x'għandi t-tifel jaħdem hemm u l-oħra storja oħra u jispiċċaw dejjem kważi l-istess nofs tużżana minn nies jitkellmu fuq l-issues kollha u ovvjament ħajaqlaw ukoll id-daqqiet. Inti
blima mod fimma forsi tista' tħeġġeġ, speċjalment li żgħażagħ għax iż-żgħażagħ il-futur huwa tagħhom. Voldri li ma jibqgħux mwaħħlin ishom kif kienu ta' qabilna igergru minn taħt, u ovvjament da mhu ħajsir xejn. Diki, naħseb di l-mentalità li vera nixtieq inbiddel, il-biża tal-Maltin, naħseb aħna nibżaw ħafna bħala poplu, nibżaw nitkellmu għal raġunijiet li semmejt, li ma naħsibx li huma veri. Naħseb li fl-opinjoni tiegħi meta titkellem inti you're going to attract min jaqbel miegħek. Ovvjament min ma jaqbilx miegħek ħajqumu kontrik. Imma jekk tiffoka fuq dawk li jaqblu miegħek u jissupportawk u rridu jiddiskutu, inti qed tiftaħ ħafna opportunitajiet f'ħajtek. U naħseb jien kont fortunat meta kont forsi 21, kont niftaħ qalbi ma' ċertu nies u dejjem huma kienu jgħiduli inti għandek ideat tajbin, għandek moħħ, ibda tkellem. U minn mindu bdejt nitkellem fuq l-affarijiet li nixtieq nagħmel fil-ħajja, dejjem sibt min jiġi warajja jew jiġi jgħinni jew jiġi jaħdem miegħi. So naħseb iktar il-nies jindunaw li jekk inti għandek opinjoni u trid tagħmel bidla tista' tagħmlu, jista' jkun il-politiku, jista' jkun il-business, jista' jkun il-filosofija, għal kull ħaġa fil-ħajja. Jekk iżżomm l-idea tiegħek ġo moħħok biss, inti ħadd ixxieħ u qabel tmut ħatajt l-affarijiet li xtaqt nagħmel ma għamilthomx. So naħseb jekk tgħix il-ħajja tiegħek b'dak il-mod, regret minimization, u tajt jiena meta nmutx, ħajkolli regret li provajt, jew ħajkolli regret li ma provajtx. L-answers jiġu Taħseb ukoll li ġejja daqsxejn din forsi mill-passat tagħna, sew aħna konna taħt l-Ingliżi u ovvjament anka imperji oħrajn, u mbagħad qisu bada l-pajjiż u tista' tgħid il-gvern ta' dak iż-żmien ma kellux naħseb triq oħra dak iż-żmien beda letteralment jieħu ħsiebek minn xejn titwieled sa xejn tmut. U di bqajna nkaxkruha daqsxejn magħna li ħafna nies baqgħu jippretendu li l-gvern letteralment da hekk jista' jkun irid itik kollox. Taħseb li dik il-mentalità għandna nibdluha biex ninċentivaw ovvjament il-min għandu l-idea ġodda. U il-flus jiġġeneraw ruħhom waħedhom mhux qisu kulħadd irid iserraħ fuq il-gvern. Jien naħseb illum gvern jagħtem biex joffrilek is-servizzi. So daw is-servizzi huma dawl l-ilma, t-toroq, mill-company incorporation, mhix jagħtem biex jitmak, mhix jagħtem biex itik il-jobs, jew jikkrea l-industrija l-ġdida. Jista' jgħin biex ikollok il-liġijiet b'saħħithom, il-qorti b'saħħtu, biex jekk inti businessman jew investatur ikollok iċ-ċertezza b'dak ix-xogħol li qed tagħmel. Imma ma naħsibx li l-gvern irid ikun il-primary driving force tal-creation of value. Il-creation of value tiġi mill-entrepreneurs, minn nies li jieħdu r-riskju flushom. U x-xogħol sabiħ li għandek, u x-xogħol li ħallas tajjeb, huwa x-xogħol mill-privat, mhux il-xogħol tal-gvern. Jekk inħarsu lej il-pajjiż, hemm ċertu nies li għamlu li fetħu il-bibien ta' Malta għal ċertu industri u rridu nirringrazzjaw dawk in-nies. Żgur ħadd ma konoxhom. U r-riskju li għamlu biex jiftħu dat tip ta' industrija fil-pajjiż. Issa waħda mill-proposti li għandek inti tixtieq li Malta ssir ħab tat-teknoloġija fil-Mediterran. Kif dan jista' jsir u għalfejn għandu jsir għax forsi ħafna nies għadhom mhux jirrealizzaw li d-dinja tant kemm qed taġġel fejn tidħol teknoloġija li jekk ħanqogħdu lura ħanbagħtu ħafna l-qudiem. Ekku, jiena ħafna mill-proposti tiegħi ukoll naħseb b'mod jekk jiena kont fil-gvern, kif nista' nagħmel iktar flus għall-gvern. B'dak il-mod ikollna budget aħjar li ma joqgħodx ma jkollux isu dependency fuq it-taxxi tagħna. X'jiena nixtieq fil-futur li nistgħu innaqsu t-taxxi, imma jkun irid ikollok alternattiva tal-inkam tal-gvern. Kif tista' tmexxi pajjiż. Eżempju, wieħed mill-proposti ta' Malta ta' futur diġitali hija biex nagħmlu internet cable ma' Libja. Issa di tiġi inspirata minn wieħed mill-mentors tiegħi li kien jgħin il-gvern fin-90s biex jiftaħ il-Maltacom. Maltacom kienet private public partnership, telecoms company,
li llum saret Go Mobile. Ġifieri wara xi 15-il sena il-gvern kien bih ix-shares tagħha l-mijiet ta' miljuni biex imbagħad saret Go Mobile. Dak iż-żmien Malta kellna l-cables tat-telefon kienu qodma wisq. U kont tagħmel international phone call u kont tisma' hello, hello, hello. Jien ma niftakru. Jien niftakar. Stejjer nafis. Imma malli għamilna cables ġodda ta' telecoms u għamilna insulation aħjar, stajna nagħmlu international calls minn rajl dak l-echo. Issa, grazzi ta' dak ix-xogħol, stajna mbagħad niftħu s-suq tal-offshore offshore industry pal HSBC call center, etc. etc. U dik kienet opportunità unika għal Malta, kellna English speaking population, aċċent isbaħ mill-Indja, so stajna natrattaw iktar xogħol il-pajjiż. Issa jiena meta kont qiegħed il-Libja 3 xhur 4 xhur ilu, kont qiegħed il-Bengazi, kien hemm l-election ta' Trump u kulħadd jrid iħares lej il-news fil-11 ta' filgħaxija u jaqa' l-internet tal-pajjiż. Mela dik x'tajdli? Tajli le, hemm opportunità, m'għandhomx biżejjed bandwidth daw fil-pajjiż tagħhom. Mbagħad mort naqra fuq l-internet, rajna is-sea cables, is-sea internet cables ta' Malta, u nara Malta għandna 6. Tajjeb ħafna. Għandna l-internet 48 out of 106 countries, ġifieri għandna internet b'saħħtu ħafna. Għandna bandwidth biżejjed għalina. Mela, mbagħad bdejt naqra l-ewwel nara proġetti minn Italja jagħmlu internet cable u ħajaqbżu għal Malta. So tibda tagħmel 1+1. Iltqajt mal-telecoms company ta' Libja, għedtilhom kont qiegħed Fairheim u kombinazzjoni iltqajt magħhom u għedtilhom isma' jekk tagħmlu cable ma' Malta titħajru. Qalu li dik proġett sabiħa kieku insomma. U jiena naħseb li qegħdin f'mument fejn Malta, il-gvern missu joħroġ tender biex ikun hemm public-private partnership bejn telecoms company ta' Malta, il-gvern u telecoms company ta' Libja u jagħmlu dal-internet cable bejn il-pajjiżi. Issa dik tista' tiġġenera 150 million a year, ġifieri di miljuni kbar. U dawk ovviously dak il-flus nistgħu ngawdu minnha l-poplu mbagħad. Issa di qed nibnu fuq l-investimenti li diġà għamilna lil Malta fil-passat. U wkoll jiena nemmen li meta Malta kienet l-isfel, il-Libja kienet tgħinna. Kienet investi fina, kienet tgħinna. Issa l-Libja mhix qiegħda fl-aħjar post. Mela ma ħaqniex nagħmluhom xogħol ukoll u ngħinuhom jitilgħu il fuq ukoll u tiġi win-win situation. Ukoll nemmen li l-immigrazzjoni ma tissolvix billi tiftaħ il-bibien u ddaħħal il-nies kollu f'pajjiżek, imma tgħin dak li jkun biex ikollu post fejn nies ma rridux jitilqu minnha. So jiena naħseb hekk għandna nagħmlu għall-Mediterran, jiena vera nemmen f'Mediterran maquda u Mediterran b'saħħtu. U nixtieq daw il-tip ta' proġetti jisiru għal diversi raġunijiet, bowt ekonomiċi, imma anki għal enjoyment tan-nies oħrajn. Jekk jiena kont twellit il-Libja u m'għandix internet tajjeb, ma nkunx nista' nagħmel online business u nixtieq min qiegħed on the way up over there ikollu l-opportunità li għandi jiena f'Malta. Ekku. Issa inti kellna niftakar elezzjoni naħseb anke tnejjena, jagħmlu proposti kbar fuq il-metro minn ħajamel l-isbaħ metro kważi fid-dinja mhux ġew Malta, però di malli tgħaddi l-elezzjoni jerġgħu jitfgħu taħt it-tapit u laqqas biss tiġi diskussa. Inti temmen li għandha ssir metro Malta? U forsi kif tista' ssir ukoll ġol pajjiż. Nerġa' hemm raġel Konrad Xwiereb u ħareġ b'riċerka b'saħħtu ħafna, persuna li mar jaħdem il-Londra fis-settur tiegħu, raġel li bena bridges madwar l-Ewropa u public projects il-UK. Ġifieri mhux persuna li m'għandux esperjenza jagħmel xi proġetti kif suppost. U naħseb li jekk għandna dak it-talent li ġi lura Malta u qed jagħmel ix-xogħol tiegħu issa minn hawnhekk, għalfejn m'għandniex nisimgħu mill-proposti tiegħu u nieħduh bis-serjetà biex hu ikun jaħdem minn ġewwa l-gvern biex dal-proġett isir. Imma trid tittieħi il-reins biex jagħmilha. Ovvjament daw it-tip ta' proġetti jridu joħorġu bħala public tender, as such, imma xi ħadd bħalu nistenna li hu jkun kunselent fuqha. Għax hu għandu imħabba lejn pajjiżu daqskemm għandna aħna,
U l-expertise. U l-expertise. Kont naqra disappuntat li mbagħad kienu għamlu xi studju b'kumpanija barranija meta għandek it-talent Malti lest biex jaħdem fuqha. Imma wkoll obviously trid tara kollox. Nemmen li l-poplu ta' Malta, popolazzjoni tibqa' tikber, ma naħsibx li ħatiqaf, għandna pajjiż sabiħ, għandna pajjiż fej għandek inċentivi enormi għal-barranin. Fiskali. Ma tantx għandna inċentivi għal-locals li Rejtu problemi. Naħseb li rridu nsibu xi soluzzjoni fej jekk inti għandek business Malti mhux qed intuk bissi u mbagħad jekk inti barrani. Exactly. Naħseb li qatt fadlilna ftit two-tiered system f'Malta għax di toħroġ mhux biss fit-tax tal-kumpaniji ma anke toħroġ fil-edukazzjoni. Jekk inti barrani u għandek it-tfal hawnhekk tista' tagħżel inti x'tip ta' silabu irridu jitalmu t-tfal tiegħek. Ma jekk inti Malti, ma tistax. Trid bil-fors is-silabu tal-gvern. U mhux għax is-silabu ħażin tal-gvern imma jiena naħseb nemmen ħafna fil-free markets u naħseb l-iskejjel għandhom jinkompetu bejniethom min għandu l-aħjar silabu. Mbagħad tara r-riżultati u tibda u tajt okay, mela da skola it-tfal tagħhom jibrillaw iktar. Mela għalfej, x'għamlu modul tal-AI, mela forsi nagħmlu modul tal-AI ukoll. Mhux toqgħod tistenna 5 snin sakemm il-Ministru tal-Edukazzjoni jiddeċiedi jbiddel is-sillabu. Mbagħad wara 5 snin, the way the world is today, ikun tard wis, dak is-sillabu tkun diġà din. So naħseb li that two-tiered system tista' tgħinna a number of ways biex inżommu l-entrepreneurs tajbin Maltin billi kollhom il-kumpanija hawnhekk u mhux imorru ċipru, imorru l-Irlanda, imorru l-US għax daw il-pajjiżi jagħmlu il-benefits tajbin. So irridu ovvjament inkunu aware li daqs kemm noffru inċentivi lil barranin, pajjiżi oħrajn joffru għal Maltin. So dik xi ħaġa li nixtieq naħdem fuqha wkoll. Dali għadek kif semmejt issa tat-talent barrani għax donnu lil Maltin intuhom daqsxejn bissi, però jisa mhux Malta biss di anke l-Ewropa u ħafna taxxi. U fil-fatt anke kont qed nisma' tkellmu daqsxejn fil-World Economic Forum qalu li mill-Ewropa qed jitilqu, fod mhux jitilqu ma' Malta biss. Għax it's easier to make money. L-Amerika, forsi anka ċ-Ċajna, għalkemm hawn min joqgħod jgħidlek għax iċ-Ċajna ma ċ-Ċajna hija superpotenza li żgur ma nistgħux inkomplu ninjoraw. Fodri taħseb wasal il-mument li jkollna naqa' politiċi ta' stoffa u ma jibdaqgħux jiddejqu li speċi jisma' minnu kapaċi tittinċentivax jekk jitilqu daw in-nies kollha. Ħambatu aħna. Jiena ngħin ħafna Ġermaniżi, nies minn Denmark, nies minn Franza, minn Italja, mill-UK, mill-US biex jiġu Malta. Ġifieri nifhem eżatt x'għandhom ħażin fil-Ġermanja, għandhom burokrazija 4 darbit qar minn li għandha Malta. Temmina għax ħafna nies mal-qasjem minnuha. Ma il-burokrazija li għandha Malta mhix daqshekk ħażina meta tikkumpara mal-Ġermanja jew il-Franza. Ġifieri mhux qed nibdew minn post daqshekk ħażin. Imma dejjem nistgħu ntejbuha. U hemm moviment kbir mal-Ewropa jismu l-EU Accelerationism. And there's a website eu-inc.org fej jispjega eżatt x'inridu bħala business people fl-Ewropa. U Ursula von der Leyen qed tissapportih hija l-creation of a 28 regime. Li inti jkollok EU company u tista' tibbaża l-kumpanija fejn trid ġo pajjiż Ewropej. L-iskop tagħha hija biex jaqbżu il-birokrazija tal-pajjiżi nazzjonali. U naħseb di tirrepreżenta opportunità kbira għal Malta. Nistgħu nkunu il-post ċentriku fejn jekk inti entrepreneur tiftaħ il-kumpanija. Ma għandna bżonn għafsa naqra kbira fuq id-digitalization tal-company incorporation, fuq l-MBR biex meta tbieħ ix-shares ma tkunx daqshekk tistenna 6 xhur 9 xhur biex tidher fuq l-MBR li inti beħħejt ix-shares dik ma tistax tkun. Għax hekk inti għandek investituri barrani sakemm jaraw fuq l-MBR li x-shares huma fishom mhux ħawtuk il-flus. Dik hekk taħdem l-affari. U wkoll jekk tħares lejn pajjiż bħal Estonja
għandhom il-creation tal-residency. Tini darba ħansemmi għallum. Forsi tispjega daqsxejn iktar in detail ukoll għal dawk in-nies li. Nispjega eżatt x'inhi, ħanajdlek in-numri fuq għal-ewwel fl-aħħar 10 snin kumpaniji ġo Estonia li kienu li infetħu mill-residency għamlu 15 billion in revenue. Il-gvern ta' Estonia tidaħħal 200-250 million in tax revenue minna dil-ħaġa. 20% of all companies huma mill-residency, 20% għandhom 30,000 companies li huma mill-residency U stess. jħallsu pagi tajbin. Jekk tagħmel jisu quick math, 15 billion by 30,000 tiġi 5 million. Ġifieri on average daw 5 miljuni kull kumpanija revenue. Mbagħad ovvjament għandek taxxi, etc. U l-ispejjeż. But di jekk tagħmel jekk imbagħad tajt immaġina Malta kellna li residency nkunu nistgħu inżidu 1-2% l-GDP tagħna kull sena. Issa li residency ma jdaħħalx persuna wieħed fil-pajjiż. Li residency hija purament diġitali. Inti tgħix l-Ispanja, jew tgħix il-Marokko, jew tgħix iċ-Ċina, jew tgħix l-Awstralja u trid tiftaħ kumpanija ġew Ewropa. Minflok intuk visa jew residency biex tidħol ġol pajjiż, aħna sempliċement intuk ID card, okay, bl-ID, li inti tista' tuża biex tiftaħ kumpanija, tiftaħ bank account, tirreġistra t-taxxi. So di hija aċċess lejn servizzi diġitali tal-pajjiż li aħna diġà bnejna ħafna. Għanna ħafna servizzi digitali tajbin, mhux servizzi ħażin, nistgħu ntejbuhom. Però ħafna burokrazija tisbol fil-banek speċjalment biex jgħidulek biex niftaħ bank account. Onestament, jekk tkun realistiku, m'għandekx bżonn bank Malti. U Le, anke li residency għandhom banek li mhumiex Estonian banks huma fintech banks bħal Revolut, il-Wise. Ġifieri id-dinja tinbidel. il-bankijiet Maltin qed jitilfu opportunità kbira. Illum ħafna nies qed jirċievu l-pagi tagħhom fuq il-Revolut, qed jusaw il-Revolut day to day. Ġifieri jekk jibqgħu b'dal-mod antik ħajjitilfu il-B2C kollu. Ovvjament di hija xi ħaġa li nafu fuqha, but mhix stumbling block li l-banek tagħna huma naqra slow old fashioned. Nistgħu nevitawha wkoll. Issa inti wkoll temmen li fl-erja ta' Hertz Bank għandu nibnu xi gżira artifiċjali jew gżejjer hemmhekk u da jista' jiġi mill-construction works u anke żibel li jinħaraq. Tista' forsi tispjega lin-nies għax ħafna nies malli tisma' li ma rridux iktar construction, ma rridux iktar rridu naħdu ħsieb il-baħar u daw l-affarijiet kollha. Xi jinvolvi huma biex tagħmel daw it-tip ta' islands? Jiena li dejjaqni li ngħaddi mill-Coast Road u nara l-muntanja ta' Matab. Tila il-fuq. Oh, di nafuha. Ma tistax taħbiha l-muntanja u xemmeda. So, xtaqt noħroġ għadi għax ovvjament jekk tagħmel metro inti ħattella ħafna debris mill-art u trid ikollok reuse tagħha b'xi mod. Il-pajjiż ma tantx għandna fejn espandow. L-ODZs ma nixtieqx li jitmissu, imma rridu nkabru l-ekonomija tagħna. U naħseb li l-Hertz Bank billi għad b-40 il-metru il-font tirrepreżenta opportunità tajba għal-pajjiż b'dak il-mod. Issa jekk tħares lej kif għamluha Singapore, Singapore għamluha completely national park, ġifieri it is nice land, il-pjanti fuqha, madwar qed ikun hemm il-ħut u l-reefs u daw l-affarijiet. U naħseb li Malta nistgħu nagħmlu xi ħaġa hekk ukoll. Imma ovvjament jekk imbagħad tkun taħseb x'tista' tużaħħa in terms of usage minn barra jkollok iżola sabiħa, issa jkollok tourism hemmhekk. Jiena idejat noħroġhom, mhux bil-fors huma l-idejat li rridu nagħmlu, ma nemmen li tibda tiddiskuti. Meta jkollok idea, mhux bil-forsi idea tajba u mhux bil-forsi idea ħażina. U dik naħseb żball li ħafna nies jagħmlu li jibżgħu jħorġu l-idejat. L-idejat tista' tiġġudikhom meta jkollok ħafna
ma jistax ikollok idea waħda biss. Jrid ikollok mill-inqas 10, 100 ideat u mbagħad tibda tagħmel ir-riċerka u li m'għandu impatt, li m'għandux impatt. Ma waħda mill-ideat hija li tista' tagħmel free trade zone fuq dal-iżola. Diġà nafu li dak li nħawi hemm ħafna container ships li bejniethom qed jagħmlu trade, qed jagħmlu ftit minnhom qed jagħmlu smuggling. U naħseb li jkollna preżenza akbar fil-baħar tagħna, kuntejn li aħna li nistgħu nieħdu xi ħaġa lura dak li tisir f'pajjiżna. Free trade zone xi ġifieri hemm waħda l-Irlanda li l-aħħar naħseb 20 sena 30 sena suċċess kbira għall-Irlanda fej kumpaniji jibnu l-manifattura, jibnu il-factories, daw it-tip ta' xogħol u industrija. U ikunu ġo free trade zone. Daw il-free trade zones jesistu Dubai, jesistu kullum kien madwar id-dinja. Malta ma nasibx li għanna free trade zones. But nasib tkun mod interessanti kif nistaw inkabru l-opportunitajiet li għanna, both għal-locals jew għal-foreign investment, u rridu naraw kif nistaw nużawa. L-idea tiegħi li nibnu dal-iżola. Kif għanna bżonn nużawa, open for discussion. U koll jena inħobb il-bahar, inħobb li kolna ekosistem b'saħħtu, però tkun realistiku tal-affarijiet. Ġifieri iż-żibel ħan iġġenerawha bħala persuni, bħala nies ħankomplu niġġeneraw iż-żibel. Ġifieri ma nistgħux ngħidu le għax hemm effett, hemm effett, imma mhux qed inkissru l-Mediterran kollu, naħseb irridu nkunu realistiċi, għax inkella nibqgħu fejedin, jew minflok nagħmlu dal-iżola nesportaw iż-żibel lejn pajjiż li hu developing u nabbandaw iż-żibel tagħna f'ġo pajjiż ieħor għax mhux. U għad-dinja xorti problema. Eżatt. Ġifieri jiena nemmen li ħafna nies laqas jindunaw daw l-affarijiet li okej forsi tista' tibgħat iż-żibel x'imkien ieħor imbagħad mhux xorta. Mhux hekk. Mela proposta wkoll interessanti li rajt hija dik li inti tixtieq li negozjanti Maltin jibdew jixtru art agrikola eżempju ġewwa Sqallija li hija close ħafna tagħna biex jibda jkollna anke provvista tal-ikel tagħna biżżejjed u fosthom li tkun ukoll organika għax illum naħseb kull min irid jiċċekkja jaf l-ammont ta' pestiċidi insomma u affarijiet li jitfgħu ġol-ikel huwa tal-biża' u kważi ma fadal xejn healthy. Għalfej taħseb li dan għandu jsir, speċjalment biex ikonna ukoll ir-riserva tal-ikel aħna jistgħu għal xi ħaġa fil-futur. Aħna kif inhi Malta llum żgur ma nistgħux nissopplixxu bl-ikel. Forsi l-idea forsi ġiet xi ftit snin ilu kien hemm storm kbira Malta, naħseb damet xi ġimgħatej, u ndunajna li wara ġimgħatej ta' da storm is-supermarkets tagħna kienu vojt. Għax ħafna mill-ikel li kollna jiġi minn Sqallija. Naħseb illum nimportaw minn diversi pajjiżi, imma wkoll indunajt li hemm ħafna Maltin li tinvestu f'Sqallija diġà u ftit minnhom għandhom art kbir. U xtaqt li noħorġu b'xi ħaġa b'inċentiva li nibdew inkabru fresh produce l-ikel Sqallija u nesportaw allura Malta minn Maltin stess. Naħseb di wkoll tista' tifforma parti forsi kollna holding companies that are created specifically għal min qed jimporta jew qed josporta u qed iġib il-flus minn barra biex hu inti fl-aħħar il-profits tibgħathom lura Malta. Naħseb Malta hija limitata, in-nies tagħna għandhom fejn jinvestu, imma għandhom minn fejn jinvestu imma m'għandhomx fejn jinvestu. U peress li Sqallija viċin ħafna tagħna, naħseb li nistgħu ngħinu billi nesportaw il-knowledge tal-farmers Maltin li għandhom knowledge tajjeb kif tista' tkabbar relattivament pożżajt simili. U nkunu qed intejbu wkoll ix-xogħol li tisir f'Sqallija. Hawn ħafna Sqallin Malta li jiftħu l-business u huma ferħanin ukoll. U nafu kol min qed jagħmel ix-xogħol Sqallija u kontre ħafna nies jgħidulek għax jiġulek u jkissrulek u hekk. Mhix vera, jiena naf ħafna nies li qed jagħmlu x-xogħol Sqallija u l-oppost qed jiġrilhom.
in-nies tgħidulek grazzi ġejjin sqallija tagħmlulna x-xogħol, tgħinna inkabru l-pajjiż tagħna. So naħseb anke l-mentalità tan-nies għadu mentalità U qadima. bħal sqallija mill-kobor tal-art, volderi Iva. kważi Hemm irrelevant il-ftit Maltin li jmorru meta taraħħom. għandhom bżonn investiment, għandhom bżonn għajnuna, ġifieri jekk aħna nistgħu naħdmu mal-pajjiżi ma ta' madwarna m'hemm xejn Igawdi ħażin. kulħadd. Gawdi kulħadd. Proponejtu kolli għandu jkun hemm tip ta' merġej berġejtu ċertu ministeri biex titnaqqas il-ħela. Naħseb ifni xbajna naqraw tista' tgħid kważi ta' kuljum ineffiċjenzi kbar f'ċertu dipartimenti u ministeri, però biex din issir. Taħseb li għandna bżonn bidla kbira fil-mindset għax għadna speċi il-Ministru jrid ikun mir-raħal tiegħi biex idaħħalni mal-gvern u hekk għandi hekk. Rajni għaw l-axħar 6 xhur jew kemm ilu diversi ministri li qabel kienu taħt ministerju differenti u sa din taħt l-istess persuna. Ġifri ġa nafu li persuna wieħed jista' jkollu portfolio naqra akbar. Wara kollox il-ministru ma jidħolx f'kull każ, għala ħares ikun qed jaħdem fuq kollox, jkollu n-nies taħtu wkoll. Imma nasib ikollok ministri wis hija xi ħaġa li qed taħli l-flus, u forsi wkoll qed tagħti wis poter kif qed tajt inti forsi mhux għal raġunijiet li kif suppost. Nasib effiċjenza fil-gvern nistgħu ntejbu għadejjem, speċjalment bit-teknoloġija li għandna llum. U ovvjament jekk inti bħala pajjiż trid tnaqqas it-taxxi, trid tonfoq inqas. So di xi ħaġa li ħarġa Xavier Milei u Elon Musk qed jagħmilha wkoll bil-Department of Government Efficiency. Ġaraw tibdila kbira. U naħseb insibu postijiet ukoll Malta fej forsi il-gvern qed jikri u m'hemm ħadd hemm ġew, ma nafx għax ovvjament ma għamilx biżejjed riċerka biex ngħidlek eżatt fejn għandna naqtaw u x'ma naqtawx. But mill-perspettiva tiegħi, speċjalment perspettiva ta' teknoloġija, naf żgur li nistgħu innaqsu il-birokrazija u ntejbu servizzi li nagħtu l-pajjiż. Temmen aħna għandna parlament li huwa relattivament kbir ħafna għall-ammont ta' nies li hawn Malta, taħseb li dan għandu jitnaqqas u mbagħad il-ministri jitħallsu tajba xi fimni. Paga ta' ministru hija redikola. Vodri biex tattira ċertu nies ta' kwalità. Diffiċli b'dawk il-pagi li hemm, temmen li forsi għandhom jiżdiedu l-pagi u jonqsu n-nies għax jien personali dak in-nies kollha. Fem, naħseb għandek raġun fej tajt jekk ittella l-paga, forsi tratta nisaħjar, u forsi jekk ittella l-paga jkollok inqas ċans ta' korruzzjoni. Għax jekk inti ministru trid tgħix ħajja ta' ċertu jkollok ċertu expenses li trid. Żgur, daw kollhom bis-sittiġijiet u hekk li jkollhom kollha qasna tisser fil-paga tagħhom. Darba alleluja għalli hekk kollok tnejn tliet tiġijiet fil-ġimgħa daw immaġina sajf sija. Mhux hekk. U tihom mit euro kull wieħed għax ħajf dallhom il-paga. Il-paga. Volteri. Naħseb dik tista' tgħin ukoll in the sens li jekk inti qiegħed ministru ma naħsibx li misek ikollok full-time xogħol x'imkien ieħor. Naħseb dik xi ħaġa li hija normali f'pajjiżi oħrajn. Naħseb li jrid ikollok naqra separation of duties bil-public u l-private life in that sense. Li tiġi kontrija, xin għandi ovvjament il-xogħol tiegħi bħalissa privat, ma ovvjament minix fil-gvern. But so naħseb li dik xi ħaġa li kienu semmuha ħafna żmien ilu għadha fil-conversation, imma mhix xi ħaġa li tkun popolari u jekk inti fil-gvern u tolli is-salary tiegħek ħafna nies jiġu kontrik u hekk. Imma oppożizzjoni dejjem tużhom kontra. Exactly. So, but hija xi ħaġa li naqbel fuqha as such. Issa nisimgħu ħafna fuq trasparenza, din l-imbirka trasparenza u accountability. Temmen li il-ministeri kollha għandhom juru l-accounts u speċjalment jekk jien naf ikun intefaq xi proġett kbir. Da jiġi pubblikat mhux jisu daw flus in-nies fl-aħħar mill-aħħar. Jiena nemmen li l-gvern m'għandu xejn differenti mill-kull organizzazzjoni jekk inti NGO, kumpanija, self-employed. Fl-aħħar tas-sena trid turi x'infaqt, fejn infaqtu u għalfejn. Di xi ħaġa li naħseb
hija loġika, u illum mhix trasparenti kif fejn u l-flus u kif as such. U ovvjament jekk għandek reporting aħjar, inti tkun taf kif tista' tirranġa u fejn m'għandekx għalfejn tonfoq u fejn tonfoq wisq. So tiġi minnaħa trasparenza u biex naqas korruzzjoni, ma ukoll minnaħa ta' effiċjenza. Jekk inti trid ikollok gvern effiċjenti, trid ikollok idejk tkun taf, fejn qed jonfoq u għalfejn u jekk hemm xi ħaġa żejda jew mhux żejda, importanti ħafna. Inti temmen ħafna fil-public-private partnerships. Sewa għalfejn għandu jkollna iktar. U biex x'inhu ma forsi xi xogħlijiet li jistgħu jingħataw ukoll il-privat, flok joqgħod jagħmelhom il-gvern, għax il-gvern nafu li ħajħu iktar ħin u miktar ħafna drabi biex isir xi ħaġa. Fl-enerġija huma importanti mill-public-private partnerships. Fl-enerġija in the terms of power stations, energy cables, għax daw jinvolvu l-art tal-gvern, permessi tgħaddi minn taħt il-baħar li huwa tal-pajjiż. So daw huma proġetti li ma jistgħux isiru mingħajr il-gvern. Imma mbagħad għandek bżonn l-expertise min-naħa tal-privat. U jekk meta tinvolvi naħa tal-privat, is-soltu meta jekk tagħmel affarijiet sew, huma qed jaħsbu mhux kif infottu imma kif nistgħu nagħmlu profit b'mod ġenwin. U naħseb li s-sussidji ma naqbilx magħhom eżempju. Is-sussidji fuq l-enerġi u daw l-affarijiet, forsi għandna bżonnhom għax kellna kriżi, imma nixtieq li kollna market tal-enerġija li hija bilanċjata bil-market forces u mhux bit-taxxi tagħna. Fl-aħħar l-aħħar it-taxxi tagħna ma rridux naħarquhom, irridu nofquhom fejn jagħtu return lill-pajjiż tagħna. So nemmen fil-public-private partnerships għax jekk trid tikkrea xi ħaġa ġdida għall-gvern għall-pajjiż għandek bżonn collaboration bejn il-private u l-public sector. U hemm proġetti pal-metro, dawn huma proġetti li bil-fors għandek bżonn tinvolvi b'żewġ naħat. U meta jkollok public-private partnerships bħal dik ta' Maltacom, u jkollok suċċess fil-public-private partnerships, fl-aħħar mill-aħħar il-gvern ħajħu return fuq l-investment tiegħu u anke l-privat ħajħu return fuq l-investment tiegħu. Hemm xi ħaġa li qed tiġi wkoll diskussa reċentament hija fuq l-unexplained wealth. Jisu għaw men jaqbel, għaw men le, speċjalment il-politiċi, temmen li di għandha tidħol fil-verità għal kulħadd, fis-sens jekk inti għall-argument id-dikjar li taqla €10,000 fis-sena. U għandek kemm alla ħalaq proprjetà, karozzi waħda wara l-oħra ħirġin ġodda, taħseb li għandha tkun hemm din-liġi. Spjegali kif eżatt. Għax fis-sens eżempju tat-taxxa. M'hemmx liġi. M'hemmx eżempju. Le, ma donnu mhux kulħadd għax hawn min qed ikollu. U l-applikazzjoni tal-liġi mhix qed isir. Le, m'hawnx liġi apparentament għall-unexplained wealth. Voldri inti jista' jissuspetta fik li m'intix forsi tiddikjara biżejjed income u jiġi jinvestigak, però mbagħad qisu m'għandux il-liġi li bil-forsi hemmhekk jekk inti qbad toħriġ tal-argument Ferrari u qed tiddikjara €10,000 jinvestigak. Taħseb li jiena nipprova nżomm bilanċ bej kontroll u libertà. Għajtajt li għalfej. Għax tajt forsi l-lum tafda minni għandek fil-gvern, ma forsi għada ma tafdawx. So, inti meta għandek nis fil-privat u l-pubbliku, hemm different measures ukoll. U naħseb nis fil-privat trid tipproteġihom ukoll. Għax jekk inti tagħti wis poter lill-gvern biex ikambrak għal kull ħaġa, forsi fil-futur ma tkunx qed taqbel mal-gvern jew il-gvern irid jattakkak b'mod li mhux sew. So inti trid toqgħod attent x'tip ta' poter tagħti lejn żewġ naħat. Ma nistax ngħidlek eżatt x'naħseb fuqha din il-ħaġa m'iniex espert fuqha, ma dik hija l-opinjoni tiegħi li waqt li l-gvern jagħtem biex jiggverna l-pajjiż, mhux jagħtem biex jattakka ċ-ċittadini tiegħu. U wkoll naħseb li nies fil-public sector ħaqhom ukoll li jkunu proteġġjati mill-political persecution ukoll. Mhux
li qatt ma jistgħu ikunu Mhux ovvjament prosecuted, ikun hemm you know, serq. but li qed nara llum hija hemm wisq attakki fuq nies fil-pubbliku b'mod li minflok qed nkunu produttivi qed nipprovaw inkissru Forsi anke mbeżżaw nies ġodda li jidħlu Eżatti, eżatti. xena. Allura xina nitnoħroġ għall-politika nistenna li kulħadd jibda jattakkani mill kull imkien. Hemm ċans. Prova. Issa, Trump tetilu, ovvjament rabaħ l-elezzjoni u issa beda jigverna. U da meta rabaħ għal speċillum hija Liberation Day. Għax da jemmen fil-freedom of speech. Konna naħseb qed nitilfu għax fil-verità da kien ibbenjat anke mill-Facebook għal 4 snin sħaħ wara li da. Taħseb li imradnaw bil-political correctness u ħafna nies ma setawx jitkellmu jew hekk titkellem tispiċċa l-ħabs ukoll għax hekk ġabuna daw fuq diversi. Il-Trump ma kienx joġobni, forsi ħafna nies mhux ħajjemnuni, ma l-Trump ma kienx joġobni. 4 snin ilu ma kienx joġobni. Sa sentej ilu naħseb anke sena żejlu ma kienx joġobni bħala persuna, bħala politikant, ma konx nisimgħu. Mbagħad bdejt nara x'ġara bl-RFK, you know, persuna li nara ta' stoffa, persuna ta' valuri, persuna li affarijiet li kienet jitkellem fuqha fuq il-health u fuq l-organic food u kif nistgħu, you know, nipproteġu il-pajjiż u s-saħħa, persona li jiġi minn background tal-Kennedys li kienu maħbubin għall-idea tal-espressjoni u li jirrepreżentaw verament il-poplu u beda jissapporti li Trump. U bdejt ngħid mela dak qed imur jissapporti Trump, naħseb ħanibda nafdaw it-Trump ta'. U l-ispjegazzjoni tiegħu kienet li isma' l-oppożizzjoni tal-Republicans fil-US ma kienx qed jippruvaw itejbu l-pajjiż, sempliċement jattakkaw u jibgħatu l-court orders u jinvestigaw u jippruvaw ikkissru l-oppożizzjoni tagħhom mhux b'mod ta' diskussjoni u dibattitu li dak il-pilastru tad-demokrazija li tiddebatti u toħroġ l-idejat tajbin għal-pajjiż. Imma b'mod ieħor, milli jippruvaw jħamġu, jkissru, jiċċensura. So, mbagħad meta bdejt nara dawk l-affarijiet isiru, bdejt inqabbilhom ftit ma' Malta wkoll u nara forsi l-istess ħaġa tisir hawnhekk. L-istess pattern. Issa ovvjament bit-tmexxija ta' Trump. Ir-Russja hemm Putin, iċ-Ċina ovvjament għandhom leaders ta' stoffa kbira wkoll. Daw kważi ħatfu d-dinja, speċi ta' u inti tara li l-Ewropa tibqa' lura għax kważi qed nirħlew fiċ-ċuċati u l-ħmerijiet meta hemm ħafna iktar affarijiet importanti fid-dinja. Iva naħseb l-Ewropa hija l-isbaħ ħaġa l-inqas għalija bħala żgħażagħ li stajt inkun parti minnha. Ma l-ewwel ħaġa li nara ridikoli li għandna 3 presidenti. Il-President tal-Parlament, il-President tal-Kunsill u l-President tal-Commission. Kif jista' jkun? 3 presidenti, mela minnu in charge? Għax jena nitħawwaċ kultant minnu in charge. Għax jisu bħalma ta' waċċan pal-Departament tal-Gvern. Eżatt. Le, mhux aħna ta' l-oħrajn. So, naħseb li hemm bżonn li nerġgħu naħsbu kif nistgħu nkunu kif li ju tista' tkun iktar effiċjenti, kif tista' verament tieħu deċiżjonijiet favur il-popli, kif verament il-poter tkun l-reprezentanti tal-poplu għax illum ħafna nies li qegħdin fil-poter fil-EU mhumiex eletti. Qegħdin hemm minn taħt u kollox minn wara u qatt ma tkun taf x'isimhom, x'inhu ma jagħmlu, x'inhu ma il-values tagħhom, x'inhu ma l-għan tagħhom. So jiena naħseb hemm persuna Fidjas minn Ċipru u verament qed ikun ispirazzjoni kbira lejja wkoll u ħareġ indipendenti f'Ċipru u ġab l-aktar voti fil-pajjiż tiegħu. U vera qed ikun trasparenti, ġifieri jitkellem fuq kemm qed jaqla, kemm qed ituħ budget għall-office, kemm qed ituħ budget għall-marketing, kemm qed ituħ budget għal kollox. Kif jieħu deċiżjonijiet, kif il-partiti tal-Ewropa jippruvaw jinfluwenzaw, kif jaħsbu l-partiti tal-Ewropa. Partit wieħed ma jitkellemx il-naħa l-oħra, għandek diviżjoni enormi fl-Ewropa bejn il-partiti fil-Parlament fej laqas jitkellmu. So mbagħad tibda tinduna, jekk
il-partiti huma daqshekk estremi. Min jgħid fin-nofs? M'hemm ħadd, naħseb fin-nofs, hemm fidjas biss, fl-opinjoni tiegħi. So, jiena nixtieq li nara li ju tissaħħaħ imma mhux tissaħħaħ fid-direzzjoni li kienet sejra l-aħħar 10 snin. Naħseb li tlifna ħafna mill-competitiveness tal-EU. Mux tajjeb li kolna lan biex, kolna renewable energy u kolna regulations fuq ċertu affarijiet, imma jekk inti taħseb li ħatkun il-leader tad-dinja billi toħroġ il-regulations biss u dik l-iskop tiegħek għandek żball kbir. U fejn nara l-EU funding, eżempju, nara l-EU funding u ħafna minn anke l-inċentivi. L-inċentivi u l-EU funding ma jmorrux għand il-persuna normali, għand il-poplu, imorru għand il-kumpaniji kbar, għand il-businesses kbar, u jekk inti startup, jew sole trader, mux għamel xarej taħdem il-karti meta inti trid tagħmel is-sales, il-marketing, l-accounting u dawn l-affarijiet kollha. Ġifieri naħseb li sabiħ ikollna il-funding u dawn l-affarijiet, imma illum il-ġurnata kif qiegħda mibni s-sistema ma tiffavorix il-persuni żgħir, il-negozju żgħir, jiffavori il-kbir. Issa jiena dejjem għamil startups, għamil businesses tiegħi, businesses żgħar, businesses kbar, ftit minnhom beħħejthom u dejjem għamilt ix-xogħol tiegħi b'mod li jekk għandi xi ħaġa ta' valur, inti jew tixtriha jew ma tixtrihiex. Jekk ma tixtrihiex mela jew irid intejjeb il-prodott jew is-servizz jew infalli. Imma jekk inti qed titfa' l-flus mis-sussidji, qed titfa' l-flus mill-EU funding u inti mhux qed tagħmel profit u ħadd qed mhux jixtri l-prodotti u s-servizzi tiegħek, inti mhux vera għandek business, inti qed tisraq. Mhux hekk tax-xitana. Mela, waħda mill-aħħar domandi, id-digital currency li qed tiġi diskussa hekk, inti taħseb hija l-futur u taqbel magħhax hawn min jgħid tifhemni jekk innaħħu l-cash ħatkun problema wkoll. Jiena digital currency naħseb diġà għandna fil-bank accounts taħares leha u tara digital currency. Mhux jekk għandek Revolut. In-nies naħseb id-digital currency qalu ħajamlu CBDC, Central Distributed Currency, li tkun fuq il-blockchain u affarijiet. Ma naqbilx magħha, I haven't looked enough into it, imma as a premise ma naqbilx magħha. Għal sempliċi raġun li hemm ħafna cryptocurrencies li jeżistu, m'hemmx għalfejn jkollok cryptocurrency li tkun issued mis-Central Bank u jekk għandek currency li issued mis-Central Bank hija ħażina daqs il-fiat. So, tista' ssir, tista' ma jsirx, naħseb jekk isir nkunu qed naħlu l-flus biex nibnu xi ħaġa li m'għandniex bżonn. Aktar kontroll letteralment. Mhux qed tagħmel l-investiment fit-teknoloġija mingħajr ma tieħu il-valur tat-teknoloġija li hija trasparenza, il-Bitcoin per eżempju huwa non-inflationary. So, fik mhux non-inflationary, fik supply. So, naħseb il-purpose tagħha mill-perspettiva tiegħi qed tmur l-oltre mill-lan tal-dawn cryptocurrencies li jeżistu llum. Issa, il-pjan tiegħek huwa li toħroġ waħdek għall-elezzjoni inti jew ħadd tipprova taqqad numru ta' kandidati miegħek? Jiena l-lan tiegħi hija li nkun parti mid-diskussjoni nazzjonali. L-lan tiegħi li nibqa' noħlom man-nies fuq idejat sbieħ u ġodda u ambizzjużi. Min jgħid fil-gvern u kellimni bħal kelli l-opportunità dil-ġimgħa qed ngħidlu kollox x'naħseb u qed intih l-idejat mingħajr ma nsaqsi xejn lura, m'għandix bżonn xejn lura, għandi x-xogħol tiegħi, jekk nkun fil-gvern nkun iktar imweħħel f'Malta u nħobb inżur barra. So, okay, jekk tivvotali u jirnexxieli nieħu l-passijiet li għandi bżonn biex naħdem għalik. Imma mhix l-expectation tiegħi li nkun ġol gvern u ma naħsibx li ħanidħol ġol gvern bil-fors jew affarijiet hekk. U l-għan tiegħi huwa li inħeġġeġ nies biex jekk għandek opinjoni li tmur kontra dak li qed tara madwarek, ma tibżax titkellem fuqha. Jekk trid tibda tagħmel xi ħaġa biex tbiddel l-idejat u l-mindset tan-nies madwarek, inti trid titkellem u dak l-għan tiegħi biex forsi
Diġà kelli xi ftit nies li kellmuni qalu li jien għandi ambizzjonijiet biex nagħmel hekk u forsi mmur ġol commission jew forsi mmur ġol parlament u hekk. Imma għandi bżonn parir biex kif nista' nagħmlu. Daw il-nies l-istess ħaġa ngħidilhom, għandek moħħ, għandek idejat sbieħ, għandek ambizzjoni, għandek enerġija, għandek l-iktar ħaġa favorik li ħadd ieħor forsi m'għandux, jekk inti żgħir bħali għandek il-ħin. So m'hemmx għalfejn tibża li tagħmel xi ħaġa differenti u forsi tajt għax forsi il-ħbib tiegħi jew il-familja jwaffquni jew tax-xogħol u hekk. Jiena naħseb li minnu vera persuna normali jirrispetta kull min joħroġ jitkellem fil-pubbliku u m'hemmx għalfejn tattakka u tipprova tkisser il-xi ħadd għax għandu opinjoni ftit differenti minnek. Mela, nirringrazzjak ħafna Luka tad-diskussjoni interessanti li kellna u forsi l-qoddim nerġgħu nintaqgħu hekk Alla jrid u nawgura għalek. Thank you. Ukoll suċċess f'din il-venture ġdida. Ma nirringrazzjakom tal-li kontu magħna llejla u nħeġġixkom biex tkunu magħna l-ġimgħa d-dieħla. Grazzi ħafna.